It-tnejn fil-għaxija l-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista approva lil Marianne Lawry u lil Chris Sajt bħala President Riċerka Politika u President ta' Dialogu Soċjali rispettivament. Ikkonferma wkoll lil Mario Ellul bħala Teżorir tal-Partit. Dan wara li tlieta li huma issottomettew in-nomina tagħhom għal dawn il-karigi u ma kinux ikkontestati. Marianne Lawry fil-kariga tagħha bħala President ta' Riċerka Politika se tkun qed issegwi dawk inizjattivi meħtieġa biex il-Partit Nazzjonalista ikollu strateġija politika aġġornata, relevanti u effettiva li taħseb għal qafas ta' sustanza politika li tkompli issaħħaħ il-ġid komuni f'pajjiżna. Marianne Lawry servit diversi setturi oħrajn fosthom fil-Kummissjoni Nazzjonali għall-Familja kif ukoll bħala President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Psikoloġija. Min-naħa tiegħu fil-kariga tiegħu bħala President Dialogu Soċjali, Chris Sajt se jkun qed jippromovi kultura politika li tħaddan u tħaddem l-għodda ta' dialogu fir-rispett tad-diversità bħala approċċ għas-soluzzjoni tal-problemi fis-soċjetà u twettaq ħidma fuq livell nazzjonali u lokali fost affarijiet oħra. Fl-aħħar leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista u serva bħala segretarju parlamentari fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru u aktar tard bħala Ministru tal-Ġustizzja, Politika Soċjali u Dialogu Pubbliku.